Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għal Ruħ Giuseppi Camilleri u l-familja. Tieżies illum il-Knisja tagħmel il-festa tal-Evanġelista San Luqa, l-Evanġelista tal-Knisja, jew kif ħafna studjużi jisejħulu l-Evanġelista tal-Verġni Marija, għaliex fil-Vanġelu tiegħu kif ukoll fl-Atti tal-Apostli San Luqa jagħmel dik il-mixja parallela bejn dak li seħħ f'Marija bil-qawwa tal-Ispirtu ikompli seħħ fil-Knisja bil-qawwa tal-Ispirtu. Jew nitolbu hekk biex l-Ispirtu Santu jkompli jaħdem fil-ħajja tagħna ħalli nissel fina il-preżenza ħajja ta' Kristu. Fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna ejjew ħuti nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art li bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuġ. Irroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħen għalina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa it-talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħen għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, inta għażilt lil San Luqa biex bil-kelma u l-kidba ixandar il-misteru tal-imħabba tiegħek għal foqra. Ħares lil dawk li tajthom il-ġieħ ta' wliedek u żommhom sal-aħħar qalb waħda u ruħ waħda. U għamel li l-ġnus kollha jaraw is-salvazzjoni tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni jittra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. Aziz, dema ħab aktar lid-dinja u ħallieni u mar it-Tessalonika, Crescens mar il-Galazja, Titu id-Dalmazja. Luqa waħdu baqa' miegħi. Ħull Marku u ġibu miegħek għax hu jiswili ħafna l-Ministeru. Lil Tikiku battu Efesu. Meta tiġi ġib li miegħek il-mantar li jien ħallejt fi Trojas għand Karpu. Ġib ukoll il-kodba l-aktar il-parċmini. Alessandro l-Brunzar għamilli ħafna ħsara. Il-mulej ħalsu skont ma għamel. Oqgħod attent minnu intu koll għax huwa fixkel ħafna l-klim tagħna. Fl-ewwel difiża tiegħi ħadd ma kien miegħi, kulħadd ħallieni. Jalla ma jkunx magħdud kontrihom. Imma l-mulej waqaf miegħi u tani l-qawwa biex bis-saħħa tiegħi il-kelma tixxanda sal-aħħar u l-ġnus kollha jisimgħuha. Il-kelma tal-mulej roddu ħajr lill-Alla. Għas-salm responsorjali nwieġbu, ħbibek ixandru l-ġmil ta' saltnatek, ngħidu.
ħbiebek ixandru l-ġmiel ta' saltnatek. Kull ma għamilt irodlok ħajr, Mulej. Iberkuk il-ħbib tiegħek kollha. Is-seb tas-saltna tiegħek ixandru, fuq is-seta tiegħek jitkellmu, ngħidu, ħbiebek ixandru l-ġmiel ta' saltnatek. Huma jarfu lill-bniedem il-qawwa tiegħek u s-sebħu l-ġmiel tas-saltna tiegħek. Saltnatek isaltna żminijiet kollha. Minn nisel għal nisel il-ħakma tiegħek, ngħidu, ħbiebek ixandru l-ġmiel ta' saltnatek. Ġust il-Mulej fl-imġiba tiegħu kollha. Twajjeb f'dak kollu li jagħmel. Qrib il-Mulej lejn kull min isejjaħlu. Lejn kull min isejjaħlu fis-sewwa. Ngħidu, ħbiebek ixandru l-ġmiel ta' saltnatek. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja. Jiena għażiltkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa', jgħid il-Mulej. Alleluja. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Wara dan, il-Mulej għażel 72 oħra u bagħathom 2 qablu f'kull belt u post fejn kien ser imur hu. U qalilhom, il-ħsad huwa kbir imma l-ħaddiema ftit. Itolbu mela lil sit il-ħsad biex jibgħat ħaddiema għal ħsad tiegħu. Morru, araw, qiegħed nibgħatkom bħal ħrief qalb lil pub. Teħdux magħkom la but, la ħorġa u lanqas rieq u fit-triq issellmu lil ħadd. Fid-dar fejn tidħlu l-ewwel għejdu, isliem lil din id-dar. U jekk fija ikun hemm min iħobb isliem, jistrieħ isliem tagħkom fuqu. Jekk le, it-tislima tagħkom terġa' lura għandkom. Ibqgħu għand dik il-familja u kulu u xorbu milli jkollhom huma għax il-ħaddiem ħaqqu ħlasu. Toqgħodux idduru minn familja l-oħra. F'kull belt li fija tmorru u jilqgħukom, kulu dak li qegħdulkom qudiemkom. Fejqu il-morda li jkunu hemm u lin-nies għejdulhom is-saltna ta' Alla waslet ilkom. Il-kelma tal-Mulej tifħir lilek Kristu. Il-festa tal-lum eżies bil-qari ta' din il-liturġija nistgħu niġbru kollox f'kelma waħda. Dik il-frażi li bija għala l-Evanġelju. Morru u għejdulhom, is-saltna talla waslet ilkom. Għal San Luqa din hija l-espressjoni li tiġbor dak kollu li huwa kiteb kemm fil-Vanġelu kif ukoll fl-Atti tal-Apostli. Ma ninsewx li San Luqa kienu wkoll ma' Pawlu fuq il-ġifen anke meta ġie fostna. U għalhekk San Luqa jagħti dak id-dettall kollu tal-vjaġġ li jagħmel Pawlu lejn Malta. Imma San Luqa jippreżenta dawn il-vjaġġi kollha anke l-istess Vanġelu tiegħu biex iġalna nifhmu propju din il-kelma. Is-saltna talla waslet ilkom. U xi tfisser x'inhi din is-saltna talla? Is-saltna talla mhijiex xi ħaġa, xi oġġett, xi ġrajja, xi storja, imma huwa persuna. Il-preżenza ta' Alla.
F'kelma waħda l-Vanġelu eżies huwa xejn għajr jirrepeti kontinwament din il-kelma intebħu, intebaħ li Alla jinsab f'nofskom. Fittxuh, ilqgħuh, iftħulu qalbkom. Tkellmu miegħu, irringrazzjawh. Unek nistgħu ngħidu kelma waħda għandna l-iskop ukoll tal-ħajja tagħna. Ejjew hekk nitolbu il dan l-Evanġelista tal-Ispirtu Santu li jurina kif l-Ispirtu Santu x-xogħol tiegħu huwa li dejjem inissel il-preżenza ta' Kristu. L-ewwel nissilha fil-ġuf ta' Marija u llum għadu jnisslu fil-qalba tal-Knisja. Ejjew nitolbuh biex bil-qawwa tiegħu l-Ispirtu Santu inissel il-preżenza ta' Alla fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Nistqarru ejjew flimkien inresqu issa it-talbiet tagħna u ngħidu nitolbuk missier Qaddejs għall-Knisja tiegħek. Għamel li tkun immexxija mill-Ispirtu Qaddis tiegħek, partikolarment f'dawn iż-żminijiet fil-ftuħ u fil-bidu ta' dan is-sinodu. Ħajkun mument ta' tiġdid fil-Knisja tiegħek. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li għandhom il-missjoni biex jaqdu. Għamil ma jarawx bħala poter, iżda bħala sejħa minn għandek biex jaħdmu għal ġejt u l-paċi fost l-umanità. Nitolbu. L-Evanġelista Luqa ippreżentalna fil-kitbiet tiegħu il-figura tal-Verġni Marija. Għamel li aħna nifmu sewwa li Marija tagħmel parti mill-Knisja u hija mudell ħaj għal kull wieħed u waħda minna. Nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu, nitolbuk mulej tbierek u tqaddes il-familji tagħna. Għati l-għajnuna meħtieġa lill-emigranti tagħna, lill-morda u lil dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu. Ilqa missier Qaddejs dawn it-talbiet tiegħek u għamel li aħna narfu inqimuk qalb sinċira int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej, bis-saħħa tad-doni imqazza tiegħek, għatina li naqduk bi spirtu ħieles biex dawn l-offerti li qegħdin nagħmlu fil-festa ta' Salluqa ikunu jiswew għal fejqan u l-glorja tagħna
بكريستو سيدنا. المولي معكم. نرفو لبنا الفوق نزخاير للمولي اللتانا سوا وشيرا مولاي مصير قديس alla tadejjem li tista' kollox tajjeb raġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Inti r-raj ta' dejjem ma tħallix weħda il-Knisja tiegħek, imma tibqa' dejjem tieħu ħsiebha u tħarisha permezz tal-Apostli biex ikomplu jirowa dawk stess li inti qiegħed fuqha bħala rajja f'isem ibnek. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċ tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda: Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewijiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewijiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewijiet. Għaddejs tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxirret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom mal-Alla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet
aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi, la tħariex lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix idħol taħt is-saf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
nitolbu. U Alla li tista' kollox, qaddisna bl-ikel li tajtna mill-artal tiegħek u bih qawwina fil-fidi tal-Evanġelju imxandar minn Salluqa bi Kristus Siedna. Intu tliet Marijiet u impoġġu taħt il-ħarsa ta' Omna Marija l-familji tagħna, il-morda, partikolarment il-morda kif ukoll l-emigranti tagħna. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.